Il-klassi korrettiva ta' fas ħafna fuq l-aspet punittiv ta' retribuzzjoni. il professionisti li jemmem ġew, il-klassi professjonista, jgħafsu ħafna fuq l-aspet ta' riabilitazzjoni. Dawk iż-żewġ kulturi, iktar ħafna mill-liftit, jiklexjaw. Eksostna l-eks avukat tal-ħabs, George Camilleri, waqt li kien jgħet intervistat minn Endro topardi fuq 103 FM ekki kif reżenja mill-irwol tiegħu fil-ħabs u qabel dan il-perjodu għadda ħames snin jaħdem bħala avukat fl uffiċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġorġ Kamilleri qal li minkejja l-irwol li kellu fil-ħabs taħt l-ebda ċirkostanza huwa ma seta' jagħti l-ebda ordnijiet lill-gwardjani lil l membri tal-klassi korrettiva jew lill uffiċju tar-Records. U meta kien jagħti parir legali bil-miktub kien jiġi injorat. Kont inqajjem anke mal-management. Mm. Fostom ġifiri CEO, tal-ħabs u għanki dak-izmin dak-iz-CEO partikolari kellu dak li jistajjaħ for all intents and purposes an executive consultant. Kont najdlu jiena. Kif tridni niħuħsib l interessi tal-ħabs meta jiena mandiċ il-fakulta li nid mhux xina mux kustjon ta' Jiena man batiċ bl-autorita. Imma nid isma jisma, Il-Records Office biex nefitaw l-isfriġ. Ironikament l-avukat Kamilleri għal li l-lum jiet jassisti raġel li jinsab il-ħabs minna biljet ta' tħul u għafakkar kif skont il leġizlazjoni sussidjarja 260.03 lebda persuna ma tista tinżam fil-ħabs minna it t-ticket of admission. Iżda skont Kamilleri, dan il-persuna jinsab il-ħabs fuq sentenza fit-tizja jew zballa ministrativ tal-orti u sal-lum dan il-biljet għadu man stabx. Matul iżmin tiegħu bħala uffiċjal legali prinċipali fil-ħabs, l-Avukat George Camilleri nota sens ta' rida tajba fiħdan it-taqsima tal-kura u r-reintegrazzjoni, minn kija l-ġlida kontinua għal-rizorsi umani. Human resources għaj minn naħseb jena jena najt, psychologists u care plan workers biex jindirizzaw l-ammont ta' in lijem. Iżda, iżda ovvjament, unbat bat sens ta' helplessness dik nara ħafna, sens ta' helplessness biex jindirizzaw l-aspetti negattivi tas sistema l affarik li għadhom ma nbidlux. Meta mistoqsjek meddet, meddet kamilleri wieġeb fil-pożittiv, iżda minkejja r-rapporti qatt ma passi. Fl-intervista kamilleri ma kienx ċar l incident seħħ fi żmien it-mexija ta' dalli brinkaw jew żigar isma. correctional officers illi eddew jew li tħoss li. Kemm wieħed li l avukat u l-management ma ħax fuq. Għallu l-għu il miegħu, ma jgħabat il-ġida miegħu fuq binarji ta' xol. Għabat l-argument miegħu fuq binarja ta' xol. Għat ma personali. għal għalli hekk ma ġara xejn ta' imman bat l-incidenti li ġra wara u rtawni jiktar. Meta mistoqsi dwar it-tortura fil-ħabs, l-avukat għalli taħt it-mesċija ta' bringaw u sigarzma ma kienet saret ebda tortura blar fin tagħhom, Iżda minnaħal-ohra, għal kemmem provi konkreti fi zmin dalli kien sema l-istess verżjoni ta' tortura minn nies differenti. L-avukat Kamilleri Sostna li fil-waqt li kellu fiduċja fit-tmexxija ta' Brinkaw, mandux fiduċa fil motta kif qiegħed imexxi ż Dan għalix id-direttura twali tal-ħabs jazi ma jweġibx li ma jinstagħam l u jevita mill jam kuntat dirett mal priġunieri Dan fil-waqt li tenna li jus bieċa biex ir minn din il-kariga għalix kellu istruzzjonijiet sabiex jevita kuntat mal priġunieri Jemma bħajċ il-ħabs li iktar ħaġa li urtatni mill-ħabs huwa meta ta' fuqi li kien jiġi CEO kien jgħid li tkellemx priġunieri jistavukat tal-ħabs ما يكلمش في جونيري دزري غريك نت نيوز